is-smewiet ixandru il-glorja tAlla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Minn Salm 19. Il-kwiekeb, il-galassiji fl-ispazju, il-pjaneti, l-ambjent fuq din id-dinja, il-ħajja tal-bnedmin, l-għarfien konxu tiegħi. Jekk biss nisma' dawn qegħdin jikkantaw il-glorja tAlla. L-univers, id-dinja, il-ħajja u l-bnedmin huma tempju, dar missieri. Qed nittrattawhom bir-rispett li jxirqilhom jew qed inkunu insensittivi u goffi magħhom. Warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju, qal Ġesu lin-negozjanti goffi fit-tempju. L-inqas aġir goff u l-ewwel lingwa ta' Alla huwa is-silenzju. San Pawl qal il-lut jitolbu is-sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf. Iżda sabiex nersqu lejn il-glorja tAlla m'għandniex bżonn ta' ħafna tagħlim, lanqas m'għandna bżonn li infittxu li naraw xi sinjali jew mirakli illi jbidlu dawk il-mirakli li diġà naraw quddiem għajnejna, id-dinja, il-ħajja, l-bnedmin, il-moħħ konxu tiegħi stess. Għal-kontlarju biex nersqu lejn il-glorja tAlla għandna bżonn inħottu, ninżaw, niżvojtaw, naslu għas-silenzju. Ġesu kien semma it-tempju. Iżda kif jgħid il-Vanġelu ta' San Ġwan, hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Ħaġa tal-għaġeb, ir-riżultat ta' meta wieħed jiżvojta huwa il-milja tal-ħajja. Fi kliem il-poeta Elizabeth Browning, di d-dinja mimlija daqs bajda bil-ġenna.